Il-Gvern qed iwettaq riforma importanti kuraġġuża bi prinċipji ċari dawk li jħares il-mara li jistgħu jinqalgħu la komplikazzjonijiet mediċi waqt itqala. 50 jiem mhux se jibqa' reat kriminali jekk isir intervent biex tkun imħarsa ħajjetlhom anke jekk il-professjonisti jaġixxu b'każ ta' saħħa gravi li jkun jista' iwassal għal mewt. Dan kollu kien diskuss waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn innota dwar kif fl-aħħar xhur ħafna bdew jirrealizzaw lan tal-Gvern u kien hemm anke dawk li bidlu il-fema u llum qed jaqblu li l-emendi fil-liġi hemm bżonnhom. Irrakkonta l-esperjenzi reali ta' professjonisti mediċi infushom li femmu iktar minn qatt qabel kemm jeħtieġ ikunu imħarsa. Aħna f'daw ix-xhur li niddiskutu kien hemm każijiet, fejn ċemplu li fis-sijata filgħodu jgħidu l-isma' inkwetati għax għandna dis-sitwazzjoni mara qed titlef ħajjitha, titlef ħafna demm, imma inkwetati li jekk nagħmlu xi ħaġa u l-avukati ma tagħhomx garanzija. Ġifieri ħajkun dis-sitwazzjoni fejn min ħajkollu bżonna il-pazjenti u t-tobb ħajjindunaw illi din hija xi salva l-ħajja. Imma mbagħad se jindunaw ukoll il-poplu kollu li din mhux vera ħaddaħħal l-abbord. U allura min għamel il-ġimgħat u x-xhur bibeżżeb il-babaw, jinduna minn verament għandu. U allarmista minn verament huwa progressiv. Jagħmel affarijiet bis-serjetà. Dwar dan ikkummentat il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard li nnutat l-aġir tal-Oppożizzjoni li fl-aħħar xhur għamlet kampanja biex tirreżisti il-bidla la darba anke il-professjonisti mediċi bdew jitolbu is-serħan il-moħħ allura il-Partit Nazzjonalista inqabad fuq sieq waħda. Il-Partit Nazzjonalista beda bil-punt li m'għandniex bżonn l-emenda. Imbagħad għamel il-punt indaħlu l-emenda f'każ li l-mara tkun fil-periklu tal-mewt biss u għalinna mhux qed naqbel li tiġi introdotta saħħa. Bl-abbozz numru 28 li qed jiġi propost, is-saħħa baqgħet hemm, inkluż is-saħħa mentali li l-Partit Nazzjonalista kien kontra. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista jew għamel U-turn li għandu kull dritt li għamel li wara li jkun ikkonsulta n-nies ikun għamel U-turn. U wasal ikkonvinċejnih biex ikun magħna. It-tabib Malcolm Paul Aġużgalja innota iċ-ċertezza legali issa se tingħata b'din l-emenda anke lil professjonist mediku li diġà ikun f'pożizzjoni diffiċli meta ikun qed jikkura f'din it-tip ta' diffikultà. L-intenzjoni ta' kull tabib hija qatt li jagħmel ħsara lill-ebda persuna. L-intenzjoni ta' kull tabib hija li dejjem jagħmel il-ġid. Taħseb li mhix diffiċli għalija li jkolli nażeb bejn wieħed u ieħor? Aħseb wara kemm hija aktar diffiċli li naf li kriminalment ħa niġi akkużat. Samnalla ikun hemm gvern li jkun qed jisimgħek, iwieżnek u jgħidlek inti qed tagħmel l-affarijiet b'iktar intenzjoni tajba, jien se ngħinek, vera ħa naqalgħu il-kritika fuq, imma jien xort ħanibqa' hemm sakemm ngħinek. Illum il-kelma proprja hija sodisfazzjon. Għal dawk in-nisa kollha u anke għal dawk it-trabi, iva qegħdin naħsbu fihom u ħanibqgħu naħdmu għal ġid tagħhom kollha.